Analiżi ġdida li ħarġet mid-ditta KPMG turi li l-ori tal-ħajja f'Malta qed jaffettwa b'mod sproporzjonat lil dawk il-familji li huma friskju ta' faqar dan minħabba iż-żieda fil-prezzijiet ta' oġġetti li ġu konsmati ta' kuljum. Rapport sab li mill-2019 sa nofs l-2024 familji bidħul baxx ġew affettwati aktar minn dawk bidħul għoli, bl-eċċezzjoni tal-perjodu bejn Marzu u Diċembru tal-2021 meta l-inflazzjoni bdiet tiżdied sew wara ir-rata li qabżet 2%. Il-KPMG tiddeskrivi dan il-fenomenu bħala inugwaljanza fl-inflazzjoni fejn gruppi bidħul aktar baxx esperjenzaw rati ta' inflazzjoni kważi punt perċentwali ola mill-familji meqjusa aktar sinjuri. Ir-rati ta' inflazzjoni f'Malta stabilizzaw b'mod sinifikanti fl-aħħar xhur b'rata ta' qoli tal-ħajja li tinsab fil-livell ta' 2.2%. Iż-żieda fl-qoli tal-ħajja qed tiġi kkunsidrata bħala waħda mill-aktar kwistjonijiet urġenti fil-pajjiż fejn iż-żieda fl-ispejjeż toffri tal-akbar inkwiet għal familji fuq livell personali. Dan apparti li l-qoli tal-ħajja qed taffettwa wkoll servizzi oħrajn mhux binqas li kelli nikkunsmaw fl-istabilimenti meta noħorġu. Għalkemm il-gvern kien qal li kellu jipprova itaffi mill-impatt tal-inflazzjoni permezz tal-iskema stabilità sa issa għadu mhux xar l-effett tal-iskema innifisha li hu żgur u li sal-lum diversi ħaddiema, anzjani u anke koppji żgħażagħ għadhom qed iħossu id-daqqa tal-għoli tal-ħajja kull darba li jagħmlu x-xirja tagħhom.